Wara 24 sena bil-programm Kalamita, il-preżentatur u kunsillier laburista Alfred Zammit telaq mis-Super One. L-aħbar kienet ilha ddur fi ċriki tan-nies li huma involuti f'dan is-settur, iżda issa huwa konfermati li Zammit ħa deċiżjoni finali li jitlaq. Tant li l-programm tiegħu se jibda jsir fuq stazzjon ieħor. Il-Malta Today qed tirrapporta wkoll li Alfred Zammit se jkollu programm tar-radju kuljum fuq Smash. Black Sindku tal-Belt jinsisti li fis-Super One kien hemm nies illi ma kienux kuntenti bih, dan mingħajr ma semma ebda ismijiet. Fuq il-medja soċjali Zammit insista kif tul is-snin sab bsaten fir-roti, iżda stqarr li jibqa' gburi li kien fundatur tal-One fi snin design. Alfred Zammit kien spiċċa vittma tal-manuvri ta' Kastilja wara li fl-elezzjoni ta' Ġunju ħadmu kontrih biex ma jerġax jiġi elett Sindku tal-Belt, tant illi jimbuttaw il-qoddim lil Olaf Mackay. Dan tal-aħħar irnexxielu jisraqlu s-siġġu, xi ħaġa li infurjat lil Zammit u lin-nies tiegħu fil-Belt. B'ħafna jgħidu illi mhux se jaħfruha lill-partit għal dak illi sar.